Għar-raba' sena konsekuttiva se tiġi organizzata l-Ġimgħa Ewropea għall-Mobilità. Din se ssir bejn is-16 u 22 ta' Settembru. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost l-oħrajn mill-Ministri Ian Borg u José Herrera ingħataw id-dettalji li se jittieħdu f'din il-ġimgħa simbolika li l-għan tagħha hija li tibgħat messaġġ favur użu ta' trasport alternattiv li jgħin tnaqqis fit-tniġġis tal-arja. Il-Ministru responsabbli mit-trasport Ian Borg saħaq li l-bidla fil-mentalità biex il-poplu juża mezzi alternattivi ta' trasport hija sfida għal pajjiż sħiħ. Semma li marbuta ma' din il-ġimgħa se jkun hemm diversi kompetizzjonijiet tal-Kunsillu Lokali li kapaċi jibbenefikaw minn fondi jekk iresqu miżuri tanġibbli li bihom jista' jitnaqqas it-tniġġis fl-arja. Borg tkellem ukoll fuq it-tisħiħ ta' servizzi marittimi bejn it-tliet tibliet u l-Belt Valletta, iżda qal ukoll li jeħtieġ it-traġitti fuq il-baħar jinfirxu lejn San Pawl il-Baħar, Taxbiex u San Ġiljan. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Ambjent José Herrera tkellem fl-ambitu li traffiku sar il-kaġun ewlieni għat-tniġġis fl-arja. Spjega li l-Gvern qed jieħu diversi inizjattivi biex apparti l-edukazzjoni f'dan l-aspett ikun promoss l-użu tal-karozzi elettriċi, trasport marittimu u l-użu tar-roti. Intant bit-tema Sharing Gets You Further, il-Ġimgħa Ewropea għall-Mobilità se jkollha fiha l-Car Free Day li għal din is-sena se ssir fi 17 ta' Settembru. Al kuntrarju ta' snin li moddija, il-Car Free Day mhux se ssir biss fi triq Sant'Anna fil-Furjana, iżda se jitnieda proġett pilota fejn il-Kunsillu Lokali jistgħu jissottomettu l-aħjar idea għal attività marbuta mal-Car Free Day.